Ta' kuljum il-Malta Air Traffic Services minn wara l-kwinti tkun qed taħdem fuq bażi ta' 24 siegħa sabiex insifru nilqgħu lit-turisti u l-rabatna minn barra u nirċievu l-merkanzija. Sostna dan il-Ministru għat-Trasporti jinborġ meta żar iċ-ċentru minn fejn topera l-Malta Air Traffic Services. Din l-entità tinkludi t-torri tal-kontroll tuħu ħsieb il-komunikazzjoni u d-direzzjonijiet għal kull ajruplan li jidħol, joħroġ jew jgħaddi minn fuq l-ispazju tal-ajru f'Malta. Il-Ministru jinborġ qal li din l-entità hija essenzjali għas-settur tal-avjazzjoni. Hekk kif mingħajr l-operat tagħha l-ebda konnessjoni bl-ajru ma tista' tkun possibbli. Semma li minkejja li l-pandemija ġabet ħafna inċertezza minħabba limitazzjonijiet ta' titjiriet madwar id-dinja kollha u l-eluq tal-ajruport f'pajjiżna, xorta waħda l-mezz kienet minn ta' quddiem biex tagħti l-għajnuna tagħha. Fost din l-għajnuna kien hemm dik biex jinġiebu Maltin maqbudin barra. Il-wassla ta' merkanzija essenzjali inkluż tamir mediku u l-operat kontinu tal-forzi armati u l-ambulanza tal-ajru. Il-Ministru tem jgħid li l-Gvern jibqa' kommess li jgħin lil dawk l-industriji li ntlaqtu l-iżjed minn din il-pandemija biex jirkupraw. Fil-waqt li l-Malta Air Traffic Services se tkompli tpoġġi fuq quddiem net is-sigurtà, il-kwalità tas-servizz u l-ħaddiema tagħha.